Salf Sammut huwa rumanzier b'kodba ta' natura realistika msejsa fuq it-tiġrib tal-ħajja. It-tim tagħna ltaqa' ma' Sammut sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tar-rumanzier. Għalija jiena il-ġeneru ta' ir-rumanz itini iktar spazju, itini iktar libertà li nikteb fit-tul u nagħmel id-deskrizzjonijiet tal-karattri kif irrid jien u m'għandix dik il-żamma li jiena kostret f'ċertu limitu. Per eżempju, il-poezija imma il-poeta jkollu tqanqil ta' darba l-emozzjoni li jħossu. Allora jrid jikteb dik, imma fil-romanz inti tivvinta storja inti, toħloqha inti, tiktibha inti, toħloq il-karattri inti u tgħix ma' dawk il-karattri. U tista' tiddiskrivi fit-tul kemm trid inti u m'għandekx limitu. Inti taf xi trid tgħid, tasal għal dak illi trid tgħid u m'intix bħalma diġà qed miżmum b'ċertu restrizzjonijiet. Ir-romanz jiena qisu għandek pot tal-ħamrija, vojta. Imbagħad ikollok żerriegħa, tiżraħħa, wara li s-saqqija tinbet, tibda tixxettel, tikber, issir arbuxell żgħir, tarmi l-fjuri li jkun sabiħ. Ir-romanz huwa hekk ikollok moħħok battal, ġieli ma tkunx taf x'ħataqbad tikteb. Imbagħad jiġik ħsieb, jew inkella xi ħadd ikun għamel xi ħaġa u tiġik il-ħiel tagħha. U tibda tagħmel il-noti, tħażżes, tivvinta l-karattri inti, l-psikoloġija tagħhom, l-istorja u tkompli għaddej bl-avventuri kollha illi ġġib fl-istħajjel li għandek inti. Palma l-ewwel ġibt eżempju ta' il-pot, issa tinġib eżempju bħal dak id-diżinjatur tal-moda tal-ħwejjeġ, illi l-ewwel ifassal libsa. Imbagħad jara wara li tintlibes fejn jista' irraqqa, fejn jista' jġebbed ineħħiwek. Ir-romanz huwa hekk ukoll, wara li tikteb inti trid tara li żżomm konsistenza. Li inti ma tkunx f'kapitlu qed tgħid mod u mbagħad f'kapitlu ieħor tkun qed tgħid ħaġa oħra, tiżżomm dik il-konsistenza, trid iżżomm li ma jkunx monotonu illi tnissel interess fil-arrej u li jkun hemm dik l-avventura. Għalhekk għal darba oħra qalet tal-Bażejra, ħadet nifs il-ġewwa, ħadmet iswaba ta' idea biex jinħallu minn xi ebbusija u qalet lil moħħa li dik trid tagħmilha u tagħmilha tajjeb. Ħarset lejn id-direttur u bras għamlitlu sinjal li kienet all right. Dan mill-ġdid ħabbat il-bakketta fuq il-leġiju, olla jdejh u meta niżilhom Jasmin bdiet iddoq Opus 19 number 4 Nocturne ta' Piotr Tchaikovsky. Jasmin insiet kollox u moħħa u qalba intefgħu kollha fuq il-kordi tal-vjolinċell. Ma kienx qed tħoss li id-dawl kien mixħud kollu fuqha. Jiena temi li nikteb dwarhom huma temi soċjali, ġifieri problemi tan-nies ta' kuljum, ġifieri min qed jaqra ir-romanzi tiegħi mhux qed jgħid dawn huma fantaxxjenza jew inkella fittizji, huma affarijiet li jistgħu jseħħu. Jista' jiġru wkoll dan illi jiena qed nikteb fuq affarijiet iktar soċjali minħabba l-involviment tiegħi li kelli fit-trade unionizmu li tani l-opportunità li nżur bosta pajjiżi, lura nara kemm il-ħajja ta' kull pajjiż, kemm hi differenti minn pajjiż ieħor u nara l-iktar li infittex mhux il-pjazzett sbieħ, imma l-traqat imwarbin ta' vera ta' bilħaq jgħixu in-nies fil-realtà. Lura dak li iġanni fl-imkien mar-realtà ta' pajjiżi li jiena nikteb fuq temi soċjali. Ma kienet taf u qed tara xejn u tat waħda mill-aqwa interpretazzjonijiet li qatt ingħatat lil dik il-biċċa mużika klassika ta' Tchaikovsky. Lanqas laħqet temmet l-aħħar nota li ma qamx kulħadd bil-wieqfa u l-applaws dam biex qiegħda. Id-direttur ħaddana miegħu u l-membri tal-orkestra qamu kollha min iċabċab u min ħabbat l-ark mal-vjolini. Jasmin kienet emozjonata ħafna u dmuħ xeref minn ħbub għajnejha.
Qalba kienet tħabbat u stajlita ħirġa minn ħalqa. Id-dwal inxtelu kollha mill-ġdid u setet tara li l-kulħadd iċabċpilha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.